Waqt l-attività taħt it-tinda fix-xajra l-mexxej Laburista Joseph Muscat appella biex fl-aħħar fażi tal-kampanja elettorali tiddomina l-pożittività u mhux in-negattività għax pajjiżna u l-poplu hekk jixraqlu. Let's sober up bħala politiċi minn kull naħa. Il-politika negattiva fl-ebda ħin u fl-ebda mument ma ħa tagħmel ġid la lil dan il-moviment u l-ebda partit ieħor. Jekk ħadd ieħor irid jikompli fissa bil-politika negattiva, sta għalih imma l-appell tiegħi llum ejja nerġgħu nġibu diskussjoni fuq il-proposti, fuq il-punti kollha illi l-poplu veru interessat. Mela le ma nitkellmux dwar l-accountability, mela le jekk hemm il-kwistjoni l-iskandlu taż-żejt ma nitkellmux dwar l-iskandlu taż-żejt, imma nitkellmu b'mod onest u nitkellmu b'mod illi verament ikun pożittiv u propożittiv. Joseph Muscat qal li dan il-moviment huwa kommess li jibqa' pożittiv. Mu ħanħallu lil ħadd u xejn iwaqqana fil-politika negattiva u personali. Ħanibqgħu propożittivi, ħanibqgħu pożittivi, ħanibqgħu nitkellmu dwar dak li jridu jisimgħu n-nies. Qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun onest man-nies, ma jwebbisx rasu u ma joqgħodx jipprova l-ħin kollu jiskorja l-punti politiċi. Gvern ġdid jibgħat sinjali ċari sa meta l-Parlament jiġi biex jalaq għas-sajf billi jdaħħal 3 liġijiet: il-Whistleblower Act, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u titneħħa l-preskrizzjoni minn fuq ir-reati ta' korruzzjoni politika. Fl-istess ħin li jsaħħaħ istituzzjonijiet bħall-Awditur Ġenerali u l-Ombudsman. Dwar l-attakki li qed isiru fuq l-istudenti mill-Partit Nazzjonalista wara d-dibattitu tal-Emkast, Joseph Muscat appella biex dawn iż-żgħażagħ ma jagħtux każ ta' min jaħseb li l-istudenti huma xi monopolju ta' partit jew ieħor. Jekk ħadd ieħor bħalissa qiegħed jgħeda ilu 3 ijiem jattakkhom bla rażan min-naħa tagħna aħna ħankunu qegħdin inkomplu nilqgħu liż-żgħażagħ kollha Maltin u Għawċin f'dan il-moviment li huwa d-dar naturali tagħhom. Matul l-attività intervjena ġuvni b'diżabilità li kien kostrett jaqaf jistudja minħabba n-nuqqas ta' aċċess. Spiċċajt illi tajt qalbi u kelli nieqaf mill-kors. Barra minn hekk meta mort biex infittex ġob, sibta diffiċli wkoll. Joseph Muscat qal li gvern ġdid irid jara li każijiet bħal dawn ma jibqgħux iseħħu. L-ugwaljanza mhuwiex pjaċir. L-ugwaljanza hija parti essenzjali minn dak li tagħmilna soċjetà ċivilizzata. U naħseb is-soċjetà tħossha ħatja. Trid tħossha ħatja illi minħabba nuqqas ta' aċċessibilità żagħżugħ bħalek li tipprometti kellek tajt qalbek mis-sistema edukattiva. Il-Partit Laburista ma qed iwieħed xejn li ma jistax iwettaq għal Joseph Muscat. Qal jekk il-poplu jagħti fiduċja lil gvern ġdid, mis-sena d-dieħla jibda jħejji ruħu għal Belt Kapitali Kulturali Ewropea, fl-istess waqt li pajjiżna se jkollu numru ta' anniversarji importanti: l-40 sena Repubblika, il-35 anniversarju mill-Ħelsien, il-50 sena Indipendenza u l-10 snin midħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament Louis Grech tkellem dwar kif il-kampanja tal-Partit Laburista hija mibnija fuq proposti realistiċi u msejsa fuq il-prinċipju ta' inklusività.